Ġiet innutata l-ħidma u r-riformi li saru sabiex f'pajjiżna tissaħħaħ is-saltna ta' dritt, jittejbu s-sistemi u l-mod ta' kif isiru l-ħatriet importanti fil-pajjiż. Dan waqt il-132 sessjoni tal-Kumitat tal-Ministri tal-Kunsill tal-Ewropa mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Burch. Tkellimna fuq diversi temi oħrajn u x'għamlet Malta biex matul l-aħħar sentejn għamlet bidliet u riformi importanti. Sabiex jekk alla jrid noħorġu kemm jista' jkun mill-grey list. Il-Ministru Borċi nota wkoll il-ħidma li saret sabiex pajjiżna ikun implementat il-pjan ta' azzjoni kif maqbul mal-Financial Action Task Force l-FATF. Din il-ħidma ġiet ukoll apprezzata mis-Segretarju Ġenerali tal-Kunsill tal-Ewropa. Il-Ministru Ian Burch attenda għal Kumitat tal-Ministri f'Turin filwaqt li fl-istess żjara kellu wkoll diversi laqgħat bilaterali. Hawnhekk il-Ministru Burch esprima wkoll l-impenn ta' pajjiżna sabiex jissottometti jismu għall elezzjoni ta' siġġu mhux permanenti tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti li se ssir fid-9 ta' Ġunju. Fost il-laqgħat bilaterali, il-Ministru Malti iltaqa' mas-Segretarju tal-Istat tar-Renju Unit Elizabeth Truss fejn iddiskutew bosta temi fosthom l-irwol u l-importanza tal-Commonwealth fid-dinja tal-lum u fid-dawl tal-isfidi preżenti. Fil-laqgħa mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Italja Luigi Di Maio, il-Ministru Borch iddiskuta miegħu ir-rabtiet storiċi bejn iż-żewġ pajjiżi, l-isfidi tal-migrazzjoni u s-sitwazzjoni preżenti fil-Libja. Il-laqgħat bilaterali ssuktaw fost oħrajn mal-Ministri responsabbli mill-affarijiet barranin tar-Repubblika Ċeka, tal-Ungerija, tal-Moldova, tal-Ġorġja, Andorra, San Marino u l-Iżlanda. Hawnhekk saru laqgħat biex ikomplu jittejbu ir-relazzjonijiet bilaterali ta' dawn il-pajjiżi ma' pajjiżna.